190,000 euro. Din hija somma minfuqa fuq medda ta' 4 snin mill-Ministeru tal-Edukazzjoni mmexxi minn Dolores Cristina fuq karozzi ġodda u fuel għal numru ta' uffiċjali f'dan l-istess Ministeru. B'kollox bejn l-2008 u l-2011 intefqu 170,000 euro fuq karozzi ġodda għal dawn l-uffiċjali. Il-karozza li swit l-iktar flus inxtrata s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' Dolores Cristina. Il-karozza tas-Segretarju Permanenti swit 21,000 euro. Fl-istess perjodu fuq dawn il-karozzi intefqet is-somma ta' 20,000 euro fi fuel. 8,400 euro minn din l-ispiża fuq fuel intefqu fuq żewġ karozzi biss ta' żewġ diretturi partikolari. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni taħt it-tmexxija ta' Dolores Cristina fil-bidu ta' din is-sena mexxa l quddiem eżerċizzju sħiħ biex inaqqas l-ispiża tal-Gvern fl-edukazzjoni biktar minn 7 miljun euro. Fost l-ikbar tnaqqis kien hemm dak ta' 2 miljun euro mill-budget tal-Università, kważi 800,000 mill-budget tal-MCAST u iktar minn 400,000 euro mill-budget tal-Junior College.